Il-Knisja Kattolika madwar id-dinja kollha fakret il-Ġimgħa l-Kbira, il-jum li simbolizza il-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Ġimgħa l-Kbira tibqa' ġurnata ta' riflessjoni għal fidili nsara, ġurnata li matula titfakkar il-kruċifissjoni ta' Ġesu Kristu fuq il-Kalvarju li sagrifika ruħu biex isalva l-umanità mid-dnub. Mat-tokki ta' 3:30 war nofsinhar fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta bdiet il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-Salib li tmexxiet mill-Arċisqof Charles J. Cicluna. Araw l-ewda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. F'messaġġ qasir l-Arċisqof tkellem dwar il-kuxjenza ta' kull wieħed u waħda minna hekk kif hemm tant vittmi li qed isofru inġustizzja fosthom il-vittmi tal-gwerra fl-Ukrajna kif ukoll dak li qed isofru minn xi tip ta' abbuż. Intant il-purċissjonijiet bil-vari li tradizzjonalment joħorġu fit-toroq Maltin u Għawċin f'dan il-jum għal sen oħra kellhom jitħassru minħabba temp ikraħ li ddomina l-ġurnata tal-ġimgħa. Dan wassal għal diżappunt u diqa kbira fost id-dilettanti hekk kif għal darb'oħra dawn il-purċissjonijiet kellhom jerġgħu jitħassru. B'hekk din kienet it-tielet sena konsekuttiva li dawn il-purċissjonijiet twaqfu hekk kif fl-aħħar sentejn dawn ma ħarġux minħabba l-pandemija tal-COVID.